Wieħed mill-ewwel jekk mhux l-ewwel takeaway f'Malta. Bird's Takeaway fi strada Merkantil Belt se jagħlaq il-bibien tiegħu x-xahar id-dieħel. Wara kważi nofs seklu jaqdi lill-Beltin u l-Maltin li fittxewh matul is-snin. In-negozju minn dejjem kien fidejn Bertu. Bintu kienet tagħtih daqqatit u l-istess martu meta kienet għadha tbih is-saħħa. Għallilna li issa wasal iż-żmien li jkun maħaddar u jieħu ħsieba. Ta' Wisfel kien ikun invażat bin-nies Wisfel, differenti minn kif qed taraħ illum. Qed tifhem? U ma' żmien beda jibħu ħafna ħwienet blikel, u l-xogħol beda jnaqqas daqsxejn beda jnaqqas. U jien bdejt nikber u llum qed noqrob 80 sena jienu. Għalkemm iż-żmien isajjar il-bajtar, iż-żmien Albertu m'għadux li kien. Irrakkuntalna meta kien għadu l-uniku f'Malta b'dan l-istil ta' ikel. Meta fi kliemu kien joħroġ ma' 6 tużani pizzezz magħluqin li kienu jaħmi fit-3 ta' filgħodu u 6 koxox majjal biex ilestihom mal-ħobs li kien ibih mal-ġurnata. Ta' tifel wara l-iskola f'ħanut ta' drab u mbagħad ħanut tal-kafè fi Strada Reali, Bertu qatt ma waqaf jaħdem mindu kellu 7 snin u issa li wasal biex jerfa' mix-xogħol bdieqa fuq wiċċu għallilna li ħajħossu stramp. In-negozju ta' Bertu ma rax biss klijenti, iżda wkoll ġrajiet li baqgħu immarkati fil-ħajja ta' mijiet ta' nies. L-iktar fl-1986 meta ġrat splużjoni ta' ċilindri tal-gass u ħażet il-ħajja ta' 4 minn nies. Dak l-inċident ħassejtu biss jien għadni nħossu sal-lum dak l-inċident. Għax vera kienu 4 qaddisina, kienu 4 nies wajba. Ma da kważi xtaqt kont magħhom jiena, Għax vera kienu nies wajba. Iżda l-ħanut ra affarijiet sbieħ ukoll u ċuħ ta' klijenti lejali li għaddu għal-bela tiegħu u ħobża ta' kuljum. Preċed. Imrobbi hawnhekk mat-tifel tiegħu wkoll ma' Simon. Ġifieri li nafu 40 sena jisu missieri. Joħanu Alfred qisu lil Bertu daqs li kieku missieru. Mrobbi hawn. Anħossuhu għax isu m'hawnx ħanut ieħor antik hekk ngħidlu jien Batmuru. Biex għax m'għandniex nagħmlu ta' għax hawnx tagħmel. Imma isna nintaw ma' missieri affarijiet kollha tiġi hawn. U isna familja waħda, fimt? Nħobbu jisu missieri jien, jisu biċċa mill-qalb tal-għaqli minnu. Nħobbu. Jiena nirrigrazzja lill-klijenti kollha tiegħi, speċjalment daw it-tnej li huma t-tnej milli ilhom jiġu ħafna hawnhekk. Nirgrazzjahom ħafna u nixtieqhom il-ġid u ngħidulhom nibqa' niġi narhom għalkemm ħankun mill-bos minnhom. U anke ħija ċali kienu ħobbu. Nipprepara, nkompli nipprepara l-bank narmaħ għax issa fl-ofsenar jinqalgħu lin-nies ikollu kollox lest. Nirgrazzjakom għallum u nerġgħu nintaqgħu l-lejla. Grazzi ħafna.